40 organizzazzjoni, 35 lokali u 5 internazzjonali ingħaqdu flimkien biex bleħen wieħed waslu suġġerimenti tagħhom dwar ir-riforma tal-Gvern dwar il-prostituzzjoni u t-traffikar uman. Jiem qabel talaq il-konsultazzjoni pubblika dwar din ir-riforma, grupp ta' akademiċi, avukati, professjonisti mediċi u nies li jaħdmu mill-qrib mal-vittmi inġabru biswit il-Parlament Malti u waslu l-proposti tagħhom imsejsa fuq il-valur fundamentali li t-traffikar u l-prostituzzjoni huma forma ta' vjolenza li żgur ma tistax tiġi legalizzata jew regolata. Lin-nies kollha li huma maqbudin fil-prostituzzjoni ġalment ikunu nies vulnerabbli, nies li għaddew minn xi ħaġa diffiċli fil-ħajja tagħhom u li ma kellhomx għażla li f'din it-triq. Għal dawn in-nies m'għandniex nikkriminalizzawhom, ma niddikriminalizzawhom. Il-proposti ewlenin huma tlieta. Id-dekriminalizzazzjoni ta' dawk fil-prostituzzjoni, ix-xiri tas-sess isir offiża kriminali u l-introduzzjoni ta' servizzi ġodda li jgħinu lill-vittmi jirkupraw mill-abbuż u jibnu ħajja il-bot minnu. Pratikament dawn huma tliet affarijiet li ma stawx nisseparawhom minn xulxin, għax hekk wieħed jibda juża waħda u mhux l-oħra, l-unika ħaġa li jiġri hija li jkollna ħafna iżjed domanda għall prostituzzjoni, allura nibżaw kif ġara f'pajjiżi oħra li jkollok ammont kbir ta' nies li jiġu traffikati għal dan is-suq. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Għan permezz ta' One Play.